ħajruk. Mela, aħna l-ideali illi anka jekk bdejna niklu aktar tard mis-soltu ngħidu aħna bdejna niklu minn nofsinhar, xorta li kelli ħanażlu ħajkun ikel naturali. Dan is-sawm u ta' min nerġa' nirrepetija semmejna kemm darba ta'. L-ewwel nett nikkunsidraw li anka nieħdu parir ta' Nfehmulhom naqra ħalli għal minn ma kienx semma. Mela, x'inhi di tassaw ma x'jasbu li ġej ir-randan. Ekku, mela, bil-qalb kollha. Mela ara, ibbażat fuq ħafna studju illi sar fosthom għal kontra ix-xaħam. Tajjeb, biex anka aħna indumu aktar ma nixjieħu, mela jżommuna aktar żgħażagħ pereżempju. U vantaġġi ħafna oħrajn. U tant hemm illi jekk noqogħdu neħlew fihom nitilfu l-programm kollu kważi kważi. Però isibu illi meta bniedem jażel illi jagħmel bejn 14 u 16 siegħa konsekuttivi sajjem, jiġifieri fihom ma jikolx ikel u ma jixrobx affarijiet ta' zokkor, tajjeb, b'dik is-sawma ħajkun hemm daw il-vantaġġi fost l-oħrajn li semmejna. Mela, jekk jiena l-mod tal-kelma spiċċajt nikol illum fit-8 ta' filgħaxija, 16 siegħa wara Silvio ħajjiġi nofsinhar ta' għada. Mela bejn 8 ta' filgħaxija u nofsinhar ta' għada jiena ħanieħu ilma still, jew ilma sparkling, kafe iswed, jew te iswed, jew affarijiet drinks. Tejjem bla zokkor. Xarbiet eżatt bla zokkor, bla ħalib u organiċi. Ġifieri ma jżidulhomx sweetener biex jgħidin nisma' ma fihx zokkor dan, ma fil-verità jkun tagħna zokkor simili tiegħu ħajjaħboġu hekk, replacement ta' zokkor illi xorta ma tantx jagħmel ġid. Mela, meta aħna ħansumu imbagħad wara illi spiċċat is-sawma ġifieri f'nofsinhar, bdejja niklu xi ħaġa jien naf naturali qed ngħidu aħna ġib eżempju ta' xi naqra jogurt Grieg pereżempju bi ftit lews biex inti tgħid isma' tajt naqra l-aptit għax fuq ix-xogħol ma tantx ħa tagħmel xi ċena, mhux ħanieħu xi salamuna. Hemm min jordna l-huma ħafna anka servizzi li jġibulek ikel ix-xogħol. Il-Greek yogurt kemm huwa tad-dieta? Huwa nutrittiv ħafna, ġifieri fih ħafna ġid u li fil-proteini. Noqogħdu attenti li ma Greek yogurt, ġifieri dejjem nitalmu naqraw il-labels ta' wara Silvio. Għax hemmhekk ħajurina kemm fih zokkor, l-oġġett, kemm fih proteini, kemm fih xaħmijiet. L-akbar għadu tagħna jekk aħna rridu li nżommu l-figura jew illi naqsu mix-xaħam huwa it-zokkor. L-akbar għadu. Dak it-zokkor li nsibu fil-kejkijiet, fis-soft drinks. Fiċ-ċikkulati, fil-donuts, gallettini, tajjeb, ġifieri, fil-cocktails, mal-alkohol. Fil-luminajiet. Iġifieri dak huwa l-akbar għadu tagħna. Mela meta bdejna niklu mbagħad xorta kilna normali u idealment niklu fuq parir ta' nutritionist jew dietitian għax da mhux kull individwu l-istess. Pereżempju Silvio, jekk inkunu hawnhekk grupp ta' nies, jista' jkun li kollha joġobna t-tiġiġ, però kemm għandek bżonn tiġiġ inti pereżempju fil-ġurnata mhux daqs kemm għandu bżonn ħadd ieħor, għax jiddependi mill-ġeneru, mill-età, mill-pis ta' dak li jkun. Allora biex ikollna linja gwida hemm nutritionists u anke dietitians kwalifikati illi jistgħu jgħinuna fuq x'se niklu meta ħaniklu. Però b'mod ġenerali, jekk aħna, again, anke idealment fuq parir ta' tabib, għax pereżempju min jieħu l-insulina Silvio ma jistax isum, tajjeb, però fuq parir ta' tabib, jekk aħna itina l-go ahead li iva jagħmlilna l-ġid anke is-sawm, dan is-sawm normalment kif qed ngħidu għandu ħafna. Din is-sawma kemm tonqos? Skont, jiġifieri skont kemm bniedem għandu bżonn ineħħi, kemm xaħam u kemm inċis, aktar ma bniedem huwa kabbari isibu li aktar fih vantaġġi. Ġifieri dan is-sawm jaħdem tajjeb ħafna ma' minnu affettwat bl-obeżità, Silvio, u kif qed ngħidu ma jkollux bżonn il-kura tal-insulina fost l-oħrajn tajjeb. Imma again biex inkunu sejfax hemm ħafna eventwalitajiet, hemm ħafna għażliet variables jgħidulhom bl-Ingliż, skużani ma nafx bil-Malti kif tajda. Dejjem nieħdu parir mediku qabel ma naqbdu niddeċiedu x'ħa nagħmlu x'ma nagħmlux. Però anke bniedem kemm hu tajjeb li jagħmel ir-riċerka tiegħu. Il-ħabib tagħna l-internet, mhux naqraw artiklu kwalunkwe, infittxu anke jekk nużaw dak li jgħidulu eżempju Google Scholar, SCHOLAR, Google Scholar, dan għal min jinteressaħ itellalek ħafna riċerki li saru matul iż-żmien dwar is-suġġett li tfittixlu. Mela jekk jiena dħalt fuq Google Scholar u ktibtlu intermittent fasting, illi huwa sawm bil-Malti, intermittent, it-tim tal-futbol, MITENT, tajjeb. Intermittent fasting ħajtellalna ir-riċerki illi jsiru fuq dan il-famuż sawm. Again, l-idea li nieħdu parir ta' tabib personali tagħna niftħu qalbna miegħu għax hu jafna. Jiena naħseb